Permezz ta' ftehim mal-Gvern, l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol se tkun qed tirċievi għajnuna finanzjarja ta' 900,000 euro fuq medda ta' 3 snin li ġejjin. Terz minn din is-somma se tiġi investita fi proġett infrastrutturali li għandha l-MFA u ż-żewġ terzi l-oħra se jkunu qed imorru f'reklamar għat-tim nazzjonali Malti. Il-ftehim se jwassal ukoll biex ikun hemm sħubija bejn Visit Malta u t-tim nazzjonali fejn Visit Malta se tkun l-isponsor uffiċjali tat-tim nazzjonali tal-irġiel u tan-nisa. Il-President tal-MFA Bjorn Vassallo qal li b'dan l-investiment l-MFA tista' tibqa' għaddejja bil-proġetti infrastrutturali tagħha. L-agreement li qed nagħmlu llum jgħinna ħafna biex aħna nibqgħu nidħlu f'dawk li huma l-aktar elementi professjonali biex insaħħu dik li hija il-prestazzjoni tat-timijiet nazzjonali tagħna. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo spjega li l-Gvern qed jinvesti aktar flus sabiex tkompli tiġi msaħħaħ is-settur tat-turiżmu sportiv. Visit Malta ser tkun qiegħda tinvesti 900,000 euro sabiex insaħħu n-niċċa tat-turiżmu sportiv. Investiment li ser imur sabiex naraw illi kemm il-logħba tal-futbol u anke l-isports in ġenerali f'pajjiżna ikun qiegħed fuq pjattaforma oħra fejn jidħol it-turiżmu. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isports Clifton Grima spjega li dan il-ftehim se jservi ta' spalla għal diversi klabs u waqdiet sportivi. Permezz ta' dawn it-tip ta' inizjattivi, din it-tip ta' kollaborazzjoni wieħed jassigura li jkompli jġib turisti ta' kwalità lejn pajjiżna u fuq kollox nibqgħu nagħmlu riklam tal-kwalitajiet tant sbieħ li pajjiżna kapaċi joffri.